Għadu għallum il-ġemma il-festival tagħna. Numerużi għal l-attività li permezz tagħha anke l-awla l-ġdid għallu il-ħadem kull dan l-aħħar xhur minn ħibna Lewis xwierek u għal-Grek. U nagħmlu nixtaq għal toppilu kbir minn attività lokali. Ukoll ħadmu ħafna nies fih għandna l-arba ġiet iddiżinjata mill-artista Ġorġ Zara, maskolti taqdimna mill-iskolturi li nsibu magħna wkoll. Umma tkellgħu ovvjament rajnu ħafna nies biex tal-ħadim sar tinga l-marwana ħafna membri ovvjament u dan ġie kommissjonat kummissjoni għal-mar xejn nagħmlu l-isbiet tas-soċjetà tagħna. Ovvjament x'intaw l-arba settu sabiħ ma nagħmlu l-impjiegi għal kollu euro. Ovvjament tfisser ir-responsabilità biex nużaw għal-nagħmlu u l-ġejjin għal xbali tas-soċjetà. Jiena m'għandix x'intaw ħafna nirringrazzja wkoll ma nsemmix il-kentità għana ħaneħdem il-risoli bil-proġett, il-masħab, il-sbieħ. Moħra li wettaqnija, kollu il-taqnija s-sedetana jisimbolizza il-soċjetà fil-armonika tal-Nasir. Ma' kolla u il-ministri Grazie Alex, proset u grazie u koll il-Belġu li kull min kontribwixxa għaliex naf kemm taħdmu mhux biss festa ma anke għall-lokalità matul is-sena sħiħa diversi attivitajiet differenti. Aħna nieħdu gost li magħkom hawnhekk u nieħdu gost li nappoġġjawkom kull fejn nistgħu għaliex għalina intom tagħmlu xogħol importanti ħafna fil-komunità u naħseb Birżabuġa hija fortunata ħafna li għandha dik li jżommu l-komunità ħajja u naf kemm intom tagħmlu diversi sforzi b'mod volontarju biex dak is-sens ta' komunità nżommu ħaj ħafna ġo Birżabuġa. Awguri għal din l-okkażjoni, awguri wkoll issa għall-festa, però l-ikbar awguri għall-ħidma tagħkom biex tibqgħu għaddejjin b'dan il-mod l-sezzjoni tagħkom taż-żgħażagħ, sezzjoni għal-mar, sezzjonijiet kollha ħalli żgur lil ħadd barra imma tafu li ħatibqgħu sibu l-appoġġ tagħna għax naf kemm tagħmlu xogħol pożittiv fil-lokalità. Allura proset mhux biss illum imma anki għal dak kollu li tagħmlu matul is-sena kollha. Buongiorno kulħadd l-aħwa, kemm hu sabiħ li dal-għodu il-ħadd qegħdin miġburin hawnhekk niċċelebraw xi ħaġa sabiħ. Tixħal it-television tara l-gwerer, tara l-pajjiż, tara l-kwiet u ġlied. U bad il-gżira żgħira għandek dal-oażi fejn in-nies jagħmlu attivitajiet sbieħ, jiffesteġġaw, jieħdu gost fil-kien. U hekk niċċelebraw das-sens qawwi ta' volontarjat ta' komunità li ġġib il-kultura. Il-kultura l-għabba hija xi ħaġa sabiħa. Mhijiex flussu, inti meta tinvesti fil-kultura qed intom semmejt minn telef ewwel. Investiment biex għamilna dal-art, biex tarna l-arbu mill-iżbar. Daka mhux flussu, dak huwa bżonn. Għax aħna rridu wkoll nieħdu ħsieb l-espressjoni kulturali tagħna ġibna mill-ġid. Il-kultura hija kollha ġid. Kollu sabiħ u kollu pozittiv. Aħna fejn naraw il-ġid u fejn naraw il-pozittiv, sessibuna dejjem warajna. Grazzi ħafna ħbib, proset Alex, Benji, proset il-Kumitat kollu Martin, Sieħbi, il-kulħadd, proset mill-qalbi u għajja komplu naħmu għal-festivalna u komplu jikbru iktar u jsiru għajja. Grazzi ħafna. Sagrettato tagħna kellu trasportat minn ħażawan irringrazzjaw il-Denis għal-Għerrow.
Nixtieq nirringrazzja l-membri kollha, il-Kummissjoni Armal u l-għajnuna kollha li sibt biex sar dal-grupp. Grazzi l-kulħadd ma jxinsa l-membri u kull min il-persecutin kollha, għax meta nkorru li xkodor tutor, kulħadd bitina. Grazzi l-kulħadd il-membri u l-Kummissjoni Armal. Daw iż-żminijiet tal-festa huma żminijiet sbieħ għall-komunità kollha, jekk nħu gost li jaslu dawn il-ġranet fejn inkunu flimkien niċċelebraw flimkien. Kolla jmien jgħidlek isma' l-festa kappilla li ngħidulhom jiena nħu gost li jasal iż-żmien tal-festa għax in-nies issa naħdmu flimkien nikkomunikaw bejnietna għaw il-ħeġġa u l-enerġija ningrazzja l-Alla ta' din il-komunità li ninsabu fiha u tat-teżor li jintkom għandkom li xkultat mhux dejjem tkunu konxju tiegħu. Meta l-ħafna dik mis-sbieħ li hawn għaddejjin. Hekk illum bħala talba fil-bidu hekk ta' dawn il-ġranet fil-fatt biex ngħidu hekk ta' żmien tal-festa dan ix-xahar. Ġibt talba speċjali għalina. Hekk talba illi la darba ħejta dan l-ardu fuq il-gazziet tfakkarna illi aħna nħarsu dejjem il-quddiem. Nħarsu dejjem il-quddiem meta biex nimxu l-qudiem idu dejjem ninħelsu mill-affarijiet negattivi tal-passat tagħna. Ta' dak li forsi xi kultanti jassar, ta' dak li xi kult fil-memorji tagħna ta' żminijiet ilu, itellifna milli nkomplu nibnew flimkien bħala komunità. U għalhekk nagħmel din it-talba qed nixfikom li tgħiduha f'qalbkom jew tgħiduha miegħi. Mela, ejja spiritu Qaddis flimkien, ejja fil-fond tal-memorji tagħna, neħħi minna dak kollu li negattiv, naddafna mill-weġġat tal-passat tagħna, minn kliem forsi negattivi li ċebejna, minn xi rabja li kellna jew li ċebejna, jew minn xi nuqqas ta' aċċettazzjoni fil-ħidmiet tagħna fil-komunità. Għamel li dawn il-momenti jgħinuna biex narfu l-popol tiegħek u li meta nħarsu l-fuq lejn il-bandera li ħadd ittajjar, tfakkarna li s-sejħa tagħna hija li ħarsitna ma tkunx lejn l-art imma lejn is-sema. U li aħna li hawnhekk pellegrini tat-tama din is-sena tal-ġublew li tfakkarna li San Pietru qed hemmhekk biex inna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. U li aħna x-xifri tiegħu biex nimitaw, inħobbuh u nibnu komunità li toġobni. U għalhekk nitolbu kolej biex tberek din il-komunità, tberek il-membri tal-Brażil, tberek dan l-arblu li ħajfakkarna fis-sema fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Amen. No pledges this year.
Grazie.